Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba iebsa biex jidħol fis-saltna tas-smewiet. Iva nerġa' ngħidilkom eħfef l-ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smewiet. Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom għal bnedmin dan ma jistax ikun. Għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu tajjeb aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaqq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jiċċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'sejmu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma l-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. Il-mentalità prevalenti fi żmien Ġesu ma forsi mhux inqas fi żmienna hija li jekk inti għani għandek ħafna flus, allura inti mbirek jew inkella bniedem ta' suċċess għaliex il-kwalità tal-ħajja donnu tiddependi mill-flus. Ġesu qed jgħallimna li dan kollu huwa bluwa li jekk it-teżor vera tal-bniedem u għall-paċi tal-qalb u s-saltna tas-smewiet mhix kwistjoni ta' għana imma kwistjoni ta' qalbek fejn qiegħda. Kemm huwa bluwa meta l-bniedem jgħid il-qawwa tiegħi hija l-flus. Xi bluwa. Għax bil-flus tixtri ħafna affarijiet, ma tistax tixtri l-paċi, ma tistax tixtri l-verità, tixtri l-gidba iva, ma mhux il-verità. Ma tistax inti tixtri lena, tista' tixtri xi ħaġa li tnessik, imma mhux lena. U forsi dak li huwa l-iżjed essenzjali u l-iżjed prezzjuż għall bniedem u għall kwalità tal-ħajja tiegħu huwa li hemm il-flus. Il-flus jgħinu. Kien hemm għarif tal-Knisja li kien għarif tas-sew, ma kienx sinjur, ma kellu l-erf, kien jgħid mhux il-flus ħażina, imma r-reba ħażina. Inti l-qalb tiegħek fejn qiegħda. U allura min u għani u marbut mal-għana tiegħu mod diżordinat li allura l-bnedmin l-oħra għal-jom huwa dubbien li il-ħaddim tiegħu mhux importanti u m'għandux dinjità u drittijiet, dak se jsiba diffiċli ħafna jidħol fis-saltna tas-smewiet. L-għana jaf jonfoħ il-qalb, jaħseb li aħna m'għandna bżonn ħadd. Jiena m'għandi bżonn ħadd. Xi bluwa tajtek. Menti l-erf huwa li tgħid Sinjur Alla jien għandi bżonnok. Li dak li għandek il-mulej birikulek u jkattarulek taqsmu ma' ħadd ieħor b'mod speċjali min għandu bżonn. Anke Pietru jippretendi xi ħaġa. Aħna x'se nieħdu?
ma nlumuħx il-Pietru għax aħna l-istess namlu kultant meta ngergru l-Ġesu, id-dina nagħti karità, il-kappillan ma titlobni xi ħaġa nagħti ħdejja, ma allura li batta dil-marda x'hekk nirraġunaw ma' Ġesu aħna. Pietru m'hemmx għalfejn illumuh jew nitkażaw bih, għax aħna nagħmlu l-istess. Jekk mhux kuljum darbi wara darba le. U l-mulej lanqas imerieħ ta' jgħidlu min iħalli kollox minħabba fija se jkollu il-ħlas tiegħu, mhux bil-fors minn issa. Għalkemm tiltaqa' ma' ħafna nies u din hija xi ħaġa li nagħmlu l-esperjenza tagħha li meta inti tafda fil-mulej ikollok libertà kbira u anke serħan tal-moħħ, imma anke tgħin lil ħutek. Il-mulej jipprovdilek. Forsi mhux se jkollok biex trixtri nofs id-dinja, imma inti jekk għandek biċċa ħobs biex titrejjaq u inti għandek il-paċi tal-qalb. Mhux sinjur kbir hawn min ma jaqbix miegħi. Imma prova jixtriha l-paċi tal-qalb. Araf li ma xkaffa tal-ima supermarket hemm miktub paċi tal-qalb u ejja jgħidli l-indirizz jekk jogħġbok.